Fl-aħħar sejħa għal fondi Ewropej għall-agrikoltura, numru ta' bdiewa u raħħala irnexxielhom jiksbu total ta' 1.8 miljun euro finanzjarjament grazzi għall-appoġġ ta' servizzi Ewropej f'Malta. B'dawn il-fondi se jintużaw minn diversi bdiewa madwar Malta u Għawdex biex jinvestu fl-irsiset tagħhom u jimmodernizzaw l-operat lan u li jissaħħaħ is-settur primarju u jitrawmu prattiċi aktar sostenibbli u effiċjenti. Il-Ministru responsabbli mill-Fondi Ewropej Stefan Zrinzuazzo-Pardi u l-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo żaru l-Abraham Xikluna fost ir-raħħala li kisbu tali finanzjament li se jintuża biex jinvesti fl-annimali u l-produzzjoni tiegħu. Tkellimna ma' Xikluna, raħħala awċi li ilu minn dejjem irabbi n-naċ u issa jkabbar l-operat tiegħu grazzi għall-Fondi Ewropej. Ġaj bżonn del-fondi tal-Unjoni Ewropea u għal-grazzi tal-Alla ġajt eligibli. Issa bil-mod nibdew għaddejjin. Sibt ħafna għajnuna minn għandim. Fiż-żjara tagħhom il-Ministri rraw il-pjan tal-proġett li permezz tiegħu ir-raħħal se jinvesti f'infrastruttura u tagħmir ġdid biex itejjeb l-operat tiegħu b'mod sostenibbli. Preżenti f'din iż-żjara kien hemm il-Kap Eżekuttiv tas-SEM Rodrik Zerafa li esprima s-sodisfazzjon tiegħu li aktar bdiewa u raħħala qed jirrikorru għandhom biex japplikaw għal finanzjament simili. Fi-skema li kellna għenna b'valur ta' 1.8 miljun euro biex naraw illi din it-tradizzjoni Maltija, din parti wkoll importanti mill-ekonomija, il-bidja, tkompli mixja l-qoddim u naraw li dan is-settur ikompli wkoll jikber. U għalhekk inħares il-qoddim milli għal darb'oħra meta jkun hemm skemi simili ta' dawn inkomplu ngħinu l-bdiewa lir-raħħala kollha bla ebda ħlas ta' xejn biex fl-applikazzjoni ikollhom l-assistenza neċessarja biex huma wkoll jibbenefikaw mill-fondi Ewropej. Il-Ministru Zrinzuazzo-Pardi qal li jinsab sodisfatt bl-impenn tal-Gvern biex aktar fondi Ewropej jaslu fejn hu tassew meħtieġ. Il-Ministru Refalo qal li l-agrikoltura mhux biss xogħol imma hi identità, kultura u sostien għal ġenerazzjonijiet futuri. Ġie nfakkar kif permezz tal-fondi Ewropej il-bdiewa Għawċin se jkollhom il-faċilità li jżommu kuntatt dirett mal-Agri Connect u SEM fejn se jiġu infurmati b'sejħiet kif ukoll offruti servizz mill-Uffiċċju tal-Agri Connect f'Għawdex.